Is-sena l-ġdida se tkun aħjar mis-sena li ġiet fit-tmiema. Aħjar għall-familji, aħjar għan-negozji, aħjar għall-pajjiżna. Dan huwa il-messaġġ ċar u sempliċi lil kull waħda u wieħed minnkom. Ikun hemm min jaħseb li b'ekonomija mixja daqsan b'saħħitha, b'xogħol li qed jiżdied tant malajr, li l-affarijiet li saħansitra jmorru aħjar mhux possibbli. Iżda din hija storja li nismaħħa f'kull sena li tajtuni l-unur li nkun il-Prim Ministru tagħkom. Kull darba jkun hemm min jaqta' qalbu, jew anke min jipprova jaqta' qalb ħaddieħor li l-affarijiet se jmorru mit-tajjeb għall-aħjar u li se nkomplu ntejbu. B'sodisfazzjon dejjem kellna raġun. Ngħid kellna u mhux kelli, għaliex dawn ir-riżultati huma mertu tagħna lkoll. Kull persuna li hija pożittiva, li taħdem, li tħobb lil pajjiżna. Dan huwa l-ispirtu li qed jagħmel lil pajjiżna l-aqwa fl-Ewropa u nemmen li nistgħu nsiru l-ejra tad-dinja. Ovvjament fadal sfidi x'jinelbu. Ħloqna ħafna xogħol u naqqasna l-faqar. Iżda fadal min għandu bżonn aktar għajnuna. Jekkux biex familja tlaħħaq mal-ħajja, mal-kera, jew għal xogħol paga aħjar. Għamilna ħafna, iżda fadlilna ħafna x'nagħmlu flimkien. Il-pożizzjoni soda li ninsabu fiha tagħtina ċans li ilu ma jkollna għal ġenerazzjoni sħiħa, dak li verament niffukaw fuq il-futur. Mhux li nintilfu fuq il-ġurnata li jmiss, iżda li naraw fejn irridu naslu fid-deċenju li jmiss. Għalhekk qed niffukaw fuq it-teknoloġija l-ġdida, minn blockchain għal intelligenza artifiċjali. Mhux biex ninħlew f'diskussjoni bejn il-ftit, iżda biex nassiguraw ix-xogħol għat-tfal li llum jinsabu fl-iskola sekondarja, biex inserħu ras minn illum għandu 40 sena li se jkollhom il-pensjoni. Li naraw li ma jkunux il-ħaddiema u dawk li jfilħu l-inqas li jħallsu l-prezz għal dawn il-bidliet. Irridu nkunu fost dawk li jiffurmaw il-futur u mhux inħallu li l-futur jiffurmana. Għalhekk qed ninvestu fil-futur. Mhux biss għajta iżda strateġija. U l-aqwa mod li tinvesti fil-futur huwa meta tinvesti fl-infrastruttura li ma toqgħodx tlaqqat iżda tagħmel dak li hemm bżonn, anke jekk dak l-investiment aktar se jgawduh uliedek aktar milli se tgawdi int. Min jaf kemm il-darba kontu f'konverzazzjoni fejn xi ħadd jgħid ja ħasra kieku ħasbu fiha meta kienu qed jagħmluha. Jew meta tkunu qed tirranġaw id-dar. U minnu tas-sena jgħidlek li tista' tixtri xi ħaġa li tgħaddi jew inkella tmur għall-aħjar li jkun ogħla, iva, iżda jservik aktar. Jekk ikollok biex huwa ovvju li tmur għall-aħjar. Bħala pajjiż issa għandna biex. Għandna biex nagħmlu hekk. Is-surplus għalhekk qiegħed. Dan it-titjib fl-infrastruttura tistgħu taraħ madwarkom kullimkien. Pajjiżna qatt mara daqshekk investiment f'infrastruttura pubblika f'daqqa. Minn power station li permezz tagħha għandna kontijiet orħos u arja aktar nadifa, għal toroq ġodda li qatt ma rajna bħalhom u toroq oħrajn li qed jingħataw il-wiċċ għall-ewwel darba. Minn impjanti li jsaffu id-drenaġġ u jagħtu lill-bdiewa tagħna ilma nadifa r-raba tagħhom. Għal sistema ġdida ta' separazzjoni tal-iskart u riċiklaġġ biex jkollna ekonomija ċirkolari u ambjent aħjar. Fis-sena l-ġdida se nkomplu naċċelleraw dan il-programm infrastrutturali. Il-programm ta' ritorn ta' fliexken tax-xorb b'sejħa għall-offerti għal mina bejn Malta u Għawdex u ħafna affarijiet oħra. Iżda l-infrastruttura mhix biss dik fiżika. Għandna infrastruttura edukattiva fejn l-investiment fuq l-istudenti u fuq l-għalliema tagħna huwa ogħla minn qatt qabel. Għandna l-infrastruttura tas-saħħa fejn fis-sena l-ġdida se jkollna saħansitra robots jgħinu lill-ispeċjalisti tagħna biex l-operazzjonijiet jagħmluhom aktar faċli. U se jkollna sistema awtomatika
ta' tqassim tal-mediċini lill-pazjenti fl-isptar u se nħejju għal sptar tas-saħħa mentali ġdid bħala parti minn Mater Dei u mhux maqtuħ għalih biex bekk innaqsu l-istigma. Għandna l-infrastruttura soċjali fejn minkejja li għandna l-inqas numru ta' nies qiegħda qed inżidu n-nefqa tagħna biex ngħinu lil dawk li jifilħu l-inqas. Mbagħad għandna l-infrastruttura kulturali bħal mużew għall-arti li ninsabu fih. Parti mill-legat li se jibqa' tal-Belt Valletta bħala l-Kapitali Ewropea għall-Kultura. Inizjattiva li serviet biex tiġbed eluf ta' Maltin u Għawċin lejn attivitajiet bla preċedent u tiġbed mijiet ta' eluf ta' barranin lejn pajjiżna. Fis-sena l-ġdida se ttemm il-ħatra tagħha bħala President tar-Repubblika Mary Louise Coleiro Preca. Nemmen li nkun qed nirrifletti l-ħsieb ġenerali tal-poplu meta ngħid li għamlet biċċa xogħol eċċezzjonali. Irnexxilha tibni fuq il-ħidma eċċellenti ta' presidenti ta' qabilha biex għaqdet lil pajjiżna u kienet il-kuxjenza kruċjali kritika li kien hemm bżonn. Ta' dan kollu jien nirringrazzja u jien ċert li pajjiżna se jibqa' jutilizza l-esperjenza tagħha. ċert ukoll li min jiġi warajha ikun kapaċi jkompli f'din it-tradizzjoni ta' statisti mill-aqwa li jafu jintrefgħu mill-politika u li jagħmluna kburin. Il-President Coleiro Preca hija simbolu b'saħħtu ħafna għall-ugwaljanza bejn il-ġeneri u role model għal eluf ta' tfajliet u nisa li jridu jidħlu fil-ħajja pubblika. Is-saħħa tal-messaġġ li jingħata meta l-ogħla kariga tal-Istat tkun mara huwa kbir. Issa hemm bżonn li nkabru dan is-sentiment u naraw li jkun istituzzjonalizzat. Fl-2017 il-Maltin u l-Għawċin tawna mandat ċar ħafna biex indaħlu azzjoni pożittiva biex naraw li jkollna aktar nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament. Fil-bidu tas-sena se nibdew b'konsultazzjoni biex dan jitwettaq. Naf, dan huwa suġġett kontroversjali u hemm ħafna opinjonijiet. Iżda ilna nistennew wisq u qatt ma sar xejn. Issa huwa l-waqt. Rridu niddiskutu ma' kulħadd flimkien mal-oppożizzjoni u niddiskutu mhux jekk il-mandat tal-poplu se jitwettaq, iżda kif se jitwettaq. Bl-istess mod, rridu niddiskutu ma' kulħadd fuq kollox mal-oppożizzjoni biex nimxu fil-konvenzjoni kostituzzjonali biex inkomplu bil-bidliet suġġeriti f'Malta u barra u jkollna kostituzzjoni ġdida għal Malta. Il-bidla saret esperjenza ta' kuljum f'pajjiżna. Hija l-essenza li tagħmilna il-poplu progressiv li sirna. Fis-sena l-ġdida se nsiru wieħed mill-ewwel pajjiżi fl-Ewropa u fid-dinja fejn żgħażagħ ta' 16-il sena għandhom id-dritt għal vot f'elezzjonijiet nazzjonali. Għalhekk, l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kunsilli lokali se jkunu waqt storiku għal pajjiżna u nħeġġeġ li tfajliet u ġuventur kollha biex jieħdu sehem f'din il-wirja ta' demokrazija b'saħħitha, f'rispett reċiproku lejn il-fehmiet ta' kulħadd. Għaliex fuq kollox aħna il-koll Maltin u Għawċin. Fismi, fisem Marti Michel u l-familja tagħna, fisem il-Gvern. Nixtieqilkom il-koll sena l-ġdida mimlija risq, għena u fuq kollox saħħa.